Libjan ta' 34 sena metta li aggredixxa tfajla billi prova jħanxila onqa b'sikkina u seraq ħabiba tagħha f'San Ġiljan bil-qorti tissospendi l-kawża qabel ma tiddeċidi fuq sentenza biex għall-ewwel darba tadotta f'Malta lat dwar il-vittmi ta' kriminalità. L-imħallef Giovanni Grixti ta' din id-deċiżjoni fil-konfront ta' Rawad Briga Abdel Salam li jgħix ħaltarxin dwar każ li seħħ 4 snin ilu. Meta kien tressa il-qorti u kien qal il-maġistrat Marsien Farrugia kif hu kien ħa numru ta' pilloli li ta' jomlu ħabib u xorob żewġ tifli x'kien vodka magħhom. Il-każ kien investigat mill-ispetturi Xavier Baldacchino u Trevor Mikallef. L dwar il-vittmi tal-kriminalità jagħti l-fakultà li l-vittma tajtaħħa fuq il-każ wara li tiġi informata dwar il-proċeduri tal-każ. Abdel Salam ammetta wara li l-avukat difensur tiegħu u l-avukat fl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ftehmu fuq il-pjena li għandha tingħata. Minflok qabdet u tagħti sentenza, il-qorti qalet li l-ewwel trid tinforma lil vittmi. L-avukat Mark Sant der bħala l-avukat tal-għajnuna legali għal Abdel Salam fil-waqt l-avukat Nadja Tart deret fisem l-Avukat Ġenerali.